Wara qbil unanimu fost il-kunsilliera kollha fl-aħħar sigħat il-Kunsill Lokali tal-Imsida beda azzjoni fil-qorti sabiex ipoġġi pressjoni fuq Transport Malta biex tintervjeni fuq sitwazzjoni perikoluża fi triq ix-Xatt fejn zebra crossing ewlenija tħallit tintelaq. F'konferenza tal-aħbarijiet fuq il-post, is-Sindku Clifton Grima wera kif sempliċement manutenzjoni taż-żeba li timmarka zebra crossing mhux qed issir. Transport Malta ilha twiegħed li ser tagħmel traffic lights u dan ikkonfermatu anke bil-miktub. Iżda sal-lum lanqas il-Pelican Lights li hemm fuq il-post mhuma jaħdmu b'mod regolari. U dan kollu l-Kunsill qed jagħti ġimgħa ċans biex Transport Malta tieħu azzjoni. Il-Kunsill Lokali qal ukoll li qed iżomm responsabbli lil Transport Malta għal kull inċident ta' traffiku li jista' jsir minħabba din it-traskuraġni. Dan il-protest ġudizzjarju qed Transport Malta bħala l-entità li hija responsabbli propju minn din it-triq u għadin nżommuha responsabbli propju sabiex fi żmien ġimgħa millum tkun irrimedjat is-sitwazzjoni perikoluża li għandna u tinstalla daw il-famużi traffic lights. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata wkoll mill-kellem laburista tal-Kunsill Lokali Stefan Buontempo li qal li nuqqas ta' konsultazzjoni mill-awtoritajiet mal-Kunsillu Lokali saret l-ordni tal-ġurnata fejn il-kunsilli qed ikollhom imorru għal rimedji oħra. Dan joħroġ ċar f'każi differenti bħal fil-ħolqien tar-rotot ta' trasport pubbliku u li privatizzar tal-parkeġġi pubbliċi fost kwistjonijiet oħra.